Il-Gvern qed jibqa' jwebbes rasu u jsabbat saqajh quddiem il-kriżi illi għandu fis-settur tal-edukazzjoni. Nani kif jinsab determinat li sakemm jibqgħu fis-seħħ id-direttivi li nataw miljuni tal-għalliema se jwaqqaf it-taħdidiet mal-istess union. Tant il-Prim Ministru stess iddeskriva d-direttivi tal-MUT bħala mannara. Waħda mill-prekondizzjonijiet tista' tgħidlek ta' negozjar tajjeb huwa li ma jkun hemm mannara mdendla fuq ħadd. U għalhekk l-appell tiegħi huwa li fl-interess tal-istudenti, fl-interess tal-għalliema nfushom, fl-interess tal-ġenituri wkoll. L-azzjonijiet għandhom jiġu sospiżi, d-direttivi għandhom jiġu sospiżi. Quddiem din il-kriżi li għandu qudiemu, il-Gvern ħabbar li se jdaħħal fis-seħħ pjan għall-iskejjel, miżuri li se jiġu implementati nhar it-tnejn li ġej fil-ġurnata li fiha se jseħħ strajk nazzjonali mill-għalliema. Meta kien qed indirizza lill-midja l-Ministru tal-Edukazzjoni indiga b'mod ċar li se jibqa' jsabbat saqajh u li l-Gvern qed juri li mhux lest iċedi pulsier. Nibqgħu miftuħa illi npoġġu mal-MUT imma tali negozjati għandhom kondizzjoni waħda dik li jiġu irtirati propju d-direttivi illi ħabbret l-istess union. Mistoqsi minn Net News kemm hija d-diskrepanza bejn dak li joffra l-Gvern u dak li verament ħaqhom l-għalliema, Clifton Grima għażel li ma jweġibx. Kif taf ben tajjeb naħseb illi waqt li għadej negozjati ma jkunx idonju, ma jkunx etiku u ma jkunx jaqli li l-ebda parti tajt dak illi ġi imqiegħed fuq il-mejda. Il-Ministru qalilna wkoll li quddiem din il-kriżi u ma jħossux li falla. Iskom qed tajtu qalbkom iskom fallejtu f'din ħaġa. Daw wettuha stess fil-programm elettorali wettu ħadhom żieda. Infatti dak tiddu li fallejtu f'din ħaġa. Infatti dak illi għamilna dak illi huwa l-prinċipju illi jigwidana u dak illi ħankomplu nkunu miftuħa illi nagħmlu meta u jekk jitneħħew id-direttivi. Intant fl-ewwel reazzjoni tagħha dak li qal il-Gvern dwar dawn id-direttivi l-MUT qalet li lesta li tilqa' kull komunikazzjoni mal-Gvern lejn titjib fil-pagi u l-kundizzjoni tax-xogħol tal-edukaturi. Dan fil-waqt li tirriafferma mill-ġdid il-pożizzjoni tagħha dwar it-tilwima industrijali li għaddejja bħalissa, fil-waqt li saħqet li hemm differenzi kbar bejn dak li qed jipproponi l-Gvern u dak li trid il-Union u għalhekk l-istrajk ta' nhar it-tnejn se jkun qed isir. Nhar it-tnejn l-iskel primarji u sekondarji tal-Istat f'Malta u f'Għawdex se jkun qed jiftħu l-bibien tagħhom strettament fil-ħinijiet tal-ftuħ uffiċjali tal-iskola. Dakinhar l-iskola se toffri biss servizz ta' supervizjoni u l-istudenti li mhux se jattendu se jiġu markati skużati. Dan ifisser li mhux se jkun hemm bżonn nota jew ċertifikat mediku għal dakinhar. L-istudenti għandhom jinġabru mill-ġenituri jew kustodju legali sal-ħin normali li tispiċċa l-iskola u skont il-proċeduri jintużaw is-soltu. Dan ifisser li s-servizz tal-Breakfast Club u Club 3 to 16 mhux se jkun provdut. Apparti dan mhux se jkun provdut ukoll trasport lejn u mill-iskola kif ukoll il-programm tal-litterizmu tal-NLA. Għal din ir-raġuni wkoll il-Learning Support Centers, il-Resource Center, GEM 16 Plus, il-Higher Secondary, CRMA, Refolo 6 Form u l-ALP mhux se jkunu miftuħin.